Lura fis-sena 2000, Tonio Borg, dak iż-żmien responsabbli mill-mepa kien wieħed lill-poplu Mosti li dan il-wieħed kien ser jiġi protett. Iżda 12-il sena wara, il-mepa tat permess biex f'nofs dan il-wieħed jinbnew 24 appartament u numru ta' garaxxijiet. L-aqda ħarsien patrimonju Mosti ila snin topponi dan l-iżvilupp billi sa ħansitra inġabret petizzjoni ta' 24,000 firma li kienet ġiet ippreżentata lill-President ta' Malta lill-Prim Ministru lill-Kap tal-Oppożizzjoni. Estrid Vella minn flimkien għall-ambjent aħjar titkellem dwar l-importanza ekoloġika ta' dan il-wiet. Il-konsekwenza ovvja li diġà saret ħerba sħiħa fuq das-sit li huwa l-unku wiet għaw Malta wiet li għadu jħaddar propju fil-qalba ta' Belt u fej diġà saret ħerba dil-ħerba se tkompli. Tqajmu wkoll dubji dwar l-irregolaritajiet li seta' kien hemm meta dan l-iżvilupp ġie approvata l-ewwel darba fl-2009. L-aqda Fondazzjoni ħarsien Patrimonju Mosti qed tara l-possibilitajiet biex id-deċiżjoni tal-bord tal-appell tiġi reveduta mill-qorti tal-appell.